Dak għal-ħafta ta' 9:15 ġew wieħed fejn ħanut bil-kelb għalli invitan jidħol il-kelb għatlija mela mhux problema. U daħal u sadattant trid inkellem lilu l-kelb. Għax il-kelb x'inhi kull annimali li jitħaġġa ħan kollha nkellmuhom. Mbagħad mort nimla l-friġġ ta' fejn il-bib u ħireġ ġie ovvjament bil-kelb. Jiena dort inkellem il-kelb u sejdu tani trid. Tajtilu l-kelb u x'inġejt biex inqum ma nafx li ma raġuni. Iddeċida li din ġewwiċċi. Din l-istorja ta' Lindsay Vella, tfajla ta' 22 sena li ftit tal-jimilu sfad vittma ta' gidma ta' kelb waqt li kienet fuq xogħla. It-tfajla qalet li fl-aħħar jiem għaddiet minnu ġieħ kbir u bosta interventi mediċi. Hija qalet li fil-paniku li nqala ħarġet il-barra mill-ħanut u talbet għall-għajnuna. Lejt ngħid werda għax l-ġieħ kien insapportabbli dak il-ħin. L-ġieħ li tħoss dak il-ħin huwa inspjegabbli. Għal-Lindsay l-aħħar jiem ma kienux faċli. Għamlu li 3 punti fl-ewwel wiċċa u tawni l-drip għax kont muġuwa u għandna ħadd xejn. Mbagħad l-għada tħalt tal-lower operation, għada għandi oħra biex jaqdu li x-xiftej komplement ta' xiftej flimkien. Mbagħad nerġa' jkolli review oħra biex naraw x'ikun fadal nieqes mix-xoffa għax kelli parti kbira nieqsa minn xiftejja. U naraw x'ikun waqa' nieqes jagħmlu l-plastic surgery. Lindsay stqarret ma' One News li l-akbar weġa' għalija hija l-fatt li sit il-kelb telaq minn fuq il-post u kienu l-klijenti fil-ħanut li tawa l-ewwel għajnuna sakemm wasal tim mediku mill-isptar. Sit il-kelb ġie ħareġ barra għalli intu rajt jinqas kellimtu għax moħħi fid-dem kont. Il-kelb ġie taħti u sidu ġibdu telaq lem. Lindsay qalet li għandha għall-qalba l-annimali u sostniet li qatt ma tista' tagħti tort lill-kelb. Qalet iżda li s-sit għandu jerfa' r-responsabilta. Sostniet li waqt li l-klieb għandhom jitħallew jidħlu f'postijiet pubbliċi, appellat biex b'dawk batteġġament perikolus jintlibsulhom is-sarimi. Li jitlu, bħalma ġerlek, li jitlu, ma tagħmel li qatt m'għamlet differenza. Però jekk ikun hemm tip ta' klieb bħalma kien da, please għamlulhom is-sarima. Għax jiena mhux għax jiena 4 jiem oħra ngħaddi minna. Imma jekk ikun hemm tifel żgħir jista' joqtlu. Ħalli għalina għandi ħafna operazzjoni ġejjin, imma